Nilgħukom għal podcast ieħor il-biskuttin dejjem infakkar li l-biskuttini bħal il-ħmir. Biex imsik, biex il-pubbliku jkun jaf li għal falżamit għadna fl-imkien. Ġiex ħadd iftakar għal in-nagħtin kwetawx għax hawnhekk l-ewwel imorru l-qudiss. Mhux vera. Mbagħad jiġu. Mbagħad jiġu u fis-sija bdew ġejjin vera u ntela disku. Pakkjat! Pakkjat! Kontrix tal-politika wkoll. Kienet esperjenza ħelwa ħafna imma never again. Di bħal tal-pornografija. Ma li ma jgħidu ma jrawiex. Ma jrawiex pornografija. Ma jrawiex pornografija. Jina għara pornografija. Għalli lebni. Għalli jena. Dekont bit. Ux vera. Għalli lebni. Għalli jena dika. Ma narajiex. Namela mommu kienħob. U l-ħatti faqqala taħi ġifiri. Jena kont indoqqa. U s-intelli nħalli għalik. Kus id-darbit. Kull jom. Sakam irbaħna l-elezzjoni bajt indoqqa. Ma kont il-bent. Miexi diħel tre Repubblika. U kif fosat qudiem il-każin tal-avallet, niltaqa' eżatti ma' dan it-tifel ta' dan ir-raġel. Aħna kif nispjegaw li dil-pjaneta qiegħda f'dal-univers enormi u naħsbu li qegħdin waħedna f'dal-univers. Jien ma nemminix li quddiem kru tat-televiżiv bil-kamera. U tagħmel l-atti sesswali quddiemhom qed ikollok il-gas. Issinti kollok biskuttini. Taf fejn insab Malta l-biskuttin. Tajjeb.